erba' seminaristi fil-ħames sena ta' preparazzjoni fis-Seminarju tal-Arċisqof il-ħadd filgħodu għamlu talba formali lill-Arċisqof Charles Scicluna biex jaċċettom uffiċjalment bħala kandidati għall-ordinazzjoni diakonali u saċerdotali. Talba li saret fil-Konkatedral ta' San Ġwann il-Belt Valletta f'jum l-Epifanija. Qabel ma bdiet iċ-ċerimonja, tkellimna ma' wieħed mis-seminaristi, Rodrigo Baldacchino, mill-parroċċa ta' Santa Katarina fiż-Żejtun. Mana huwa esprima l-entużjażmu issa li wasal f'punt kruċjali fil-formazzjoni saċerdotali. Le, ovvjament tibda ġej fit iktar eċċitament issa iktar ma jgħaddiħin, imma nirringrazzaw l-Alla li tkun kif tgħid tkun fil-paċi, tkun seren u nibqgħu għaddejjin mexxin anke f'din it-triq li l-mu lej sejħinna li hawnx veru. Rodrigo spjega mana kif issa tibda tranzizzjoni lejn ħajja dedikata kompletament lill-missjoni tas-saċerdozju. Ix-xogħol huwa li nieħdu l-formazzjoni tagħna iktar b'impenn minn qatt qabel. Biex kemm jista' jkun inkomplu niffurmaw ruħna bl-aħjar mod possibbli. Bħala xogħol ovvjament dik hija f'idejn is-superjuri tagħna, ħa nagħmlu dak kollu li jitolbu minna, u hekk żgur nibqgħu fil-paċi u nkomplu mexxin f'dak li l-mulej jixtieq minna. Flimkien ma' Rodrigo, Jean-Claude Kembri ukoll il-parroċċa ta' Santa Katarina, Joshua Cortis mill-parroċċa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun u Tony Paċ mill-parroċċa tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħal Safi stqarrew il-frażi Hawn jien, ir-rejda inekwivoka tagħhom li joffru lilhom infushom lill-Knisja biex iservu bħala saċerdoti. Pass li jekk kollox imur kif mistenni, ser iseħħ fi ftit snin oħra. Ringrazzaw l-Alla kienet mixja sabiħ ħafna ma' ħafna nies llum dik il-iskop tagħha jekk din hija xi ħaġa pubblika, jekk il-isqof jaċċettana anke biex aħna nkomplu mexxin fil-formazzjoni tagħna. U li anki jaweda tana li nihdu anktar formazzjoni tana bis-serjeta iktar, issa illi anki l-mulejt nħossu jisejħin anki għal-saċerdozju. Fl-omelija tijaw, l-Arċisqof iddeskriva l-offerta tagħhom li jagħtu ħajjithom lill-Alla bħala rigal għall-Knisja. Fl-istess venja kif istat immaġi offrew ir-rigali meta saru lill-Ġesu bambin. Huwa fisser kif it-tliet rigali ilkoll fihom sinifikat qawwi fil-ħajja saċerdotali. Id-deb li jirrappreżenta lill-Ġesu bħala sultan tad-dinja. Jissinifika l-aqal u l-prudenza. L-inċens li jirrappreżenta lill-Ġesu bħala Alla jissinifika l-espressjoni vera u profonda li għandu t-talb. U l-mirra li tirrappreżenta lill-Ġesu magħmul bniedem u li jissinifika r-razan u ċ-ċaħda. L-Arċisqof talab ukoll lill-insara kollha biex iżommu lil dawn is-seminaristi fit-talb tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.